Daniel Makinovski ta' 25 sena u Bojan Veljanovski ta' 24 sena mill-Maċedonja, flimkien ma' Ivan Georgiev Ivanov ta' 19 sena mill-Bulgarija, nżammu arrestati wara li tresqu l-qorti e kif ġew akkużati b'allegat importazzjoni ta' droga. L-ispettur Jonathan Paċ spjega li nhar il-ġimgħa ġie infurmat mill-FedEx pakkett lil ċertu persuna b'indirizz falz inkluż isem ta' triq u n-numru tal-binja. Flimkien mal-pakkett kien hemm numru tal-mobile. Il-pulizija ċemplu dan il-numru u t-telefonata nqabdet minn raġel li tkellem bl-Ingliż. Dan ir-raġel ikkoreġa bl-iżbar fl-indirizz u qal li bħalissa jinsab ix-xogħol u se jibgħat lil ħuh. Ma' din l-informazzjoni, il-pulizija marru fi triq il-korretta, bl-indirizz jkun triq il-Munxar Witilajn. Appena apparkjaw, karozza bajda żgħira għamlet U-turn u telet u niżlet it-triq għal madwar 5 darbiet. Fil-vettura kien hemm żewġ mit-tliet allegati imputati. L-ispettur elenka kif sa dan it-tant qed jiseħħ dan kollu, Makinovski kien fil-gallerija. Meta dan waslitlu l-aħbar li l-pakkett kien wasal u niżel, iffirma u mingħajr ma ħal pakkett qalu li se jerġa' jiġi lura daqt. Intant, dan ħarab jiġri bil-pulizija jaqbduh 3 minuti wara li tfixkel fsiequ. Sa dan it-tant, il-karozza ġiet interċettata wkoll kantuniera bot mit-triq li kienu tilajnu neżlin fiha. Il-pakkett kien fih 2 kilogrammi droga suspettata kannabis, valur li qabeż 15,000 euro. Wara tfittxija fl-appartament, il-pulizija ma sabet xejn brabta ma' droga. Intant, wara tfittxija fil-karozza li kienet qed tinstaq minn Veljanovski u passiġġier kellu lil Ivanov, il-pulizija sabu pjanta tal-kannabis, flus kontanti u numru ta' ċellulari, inkluż dak li beda jintuża biex jikkomunika ma' tal-FedEx. Il-pulizija talbu għad-dettalji ta' Veljanovski u Ivanov, fejn dan tal-aħħar elenka li kellu biss 20 gramma kannabis għall-użu personali tiegħu. Meta appena marru fil-binja li u joqgħod fiha mommu, u indika li kellu 200 gramma kannabis grass u f'basket iswed indikalu li kellu borza vakum tal-kannabis buds, żewġ imwieżen bit-traċċi tal-kannabis, foil u seċċi soħra, b'waħda suspettata trab abjad kokaina. It-tliet imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti ma tatx il-ħelsien mill-arrest tagħhom.